karatteristika minn L-għodwa tajba. Illum is-Sibt 11 ta' Lulju, festa ta' San Benedittu, Abbati u Patrun tal-Ewropa. Nilqgħukom għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika minn ġewwa l-Kappella tal-Palazz tal-Arċisqof ġewwa l-Imdina, fl-okkażjoni tal-40 anniversarju mindu l-Arċisqof Charles Scicluna ġie ordnat saċerdot fl-1986 mill-Arċisqof Giuseppe Merċieqa ġewwa l-Konkatedral tal-Belt Valletta. Jiċċelebra din il-quddiesa l-Arċisqof Charles Scicluna flimkien ma' numru ta' saċerdoti li huma wkoll qed jiċċelebraw dan l-istess 40 sena anniversarju. Isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin nagħmlu l-festa ta' San Benedittu, Patrun tal-Ewropa, nitolbu ħafna l-kontinent li nagħmlu parti minnu. Jiena flimkien ma' uħud minn sħabi li ordnajna saċerdoti qegħdin niċċelebraw l-40 anniversarju mill-ordinazzjoni tagħna, nitolbu wkoll għal sħabna kollha, wieħed minna miet ukoll, nitolbu għal ruħu. U nitolbu wkoll għal Monsinjur Giuseppe Merċieqa li ordnana saċerdoti wkoll qiegħed igawdi l-glorja tal-mulej. Nitolbu għal vokazzjonijiet, aħna nitolbu għal kontinent tal-Ewropa fuqna aħna saċerdoti, nitolbu biex bl-eżempju li l-poplu jara fina żgħażagħ ġenerużi jitqanqlu biex isegwu lil Ġesu skont il-vokazzjoni tagħhom. Min qalbna tiġina t-talba ta' San George Preka bħallum. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-sib, kliem bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bledmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-la bin il-missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tajtna lil San Benedittu Abbati b'mallem għaref fl-iskola tas-servizz tiegħek. Għamel li nħobbu lilek fuq kollox u li nimxu b'qalb kbira fit-triq tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla
u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Proverbi. Ibni, jekk tilqa' kliemi, jekk taħżen għandek il-praċetti tiegħi biex widnejk jagħtu widen għall-erf u tiftaħ qalbek għall-għaqal, iva, jekk sejjaħ lid-den u tajjat lill-għaqal, jekk tfittxu daqs li kieku fidda u tistħarreġ għalih li kien teżor, imbagħad tifhem x'inhi l-biża' tal-mulej u kseb il-għarfa ta' Alla. Għax hu l-mulej li jagħti l-erf u l-għarfa u l-għaqal minn fommu joħorġu, u jerfa' l-għajnuna għan-nies sewwa u tarka għal dawk li jimxu sħaħ. Iħares il-modijiet tal-ħaq u jassas it-tajjeb fuq it-triq ta' ħbiebu. Imbagħad tifhem x'inhu sewwa il-ħaq u d-dritt u kull triq tajba. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr l-Alla. San responsorjali, kull ħin imbierak il-mulej, kull ħin imbierak il-mulej. Kull ħin imbierak il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimaw il-fqajrin u jifirħu flimkien. Kull ħin imbierak il-mulej. Kabru l-mulej miegħi u nollu ismu flimkien, ħarsu lejh u tiddu bil-reħ u wiċċkom ma jistħix flimkien. Kull ħin imbierak il-mulej. Ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej, ħini il-bniedem li jistken fih. Ejja wulidi, isimawni, jien il-biża' tal-mulej nallimkom flimkien, kull ħin imbierak il-mulej. Ħares il-sinek mill-ħażen u xuftejk minn kliem il-qerq, dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb, fittax is-sliem u imxi warajh flimkien, kull ħin imbierak il-mulej. Ħenjin il-fqar fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. U dak iż-żmien Pietru qal il-Ġesu: Aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Issa se nieħdu? Ġesu qalilhom: tassew ngħidilkom, intom li ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq 12 tron u tagħmlu ħaqq mit-12 tribù ta' Iżrael. Kull min iħalli lil daru jew lil ħutu jew lil missieru jew lil ommu jew lil uliedu jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi jerġa' jirċievi kollox għal mid-darba aktar u jieħu b'semu il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Naħseb inkunu naqra wiċċna tost jekk f'dan l-40 anniversarju mill-ordinazzjoni presbiterali tagħna minn mindu il-mulej permezz ta' Monsignor Cisco Fornana saċerdoti li l-mulej nduru lejh ngħidulu se nieħdu. Bħalli kieku aħna maħniex għaddejja battala li għamilna dak li kellna nagħmlu. Illum forsi iżjed mill-mulej ngħidulu se nieħdu, ngħidulu grazzi ta' kull ma tajtna. U għal-mument li aħna nifmu li qabel nipretendu li nirċivu xi ħaġa, nirrealizzaw li aħna mingħajr ma ħaqna irċivejna diġà ħafna. L-ewnet il-grazzja tal-ħajja. Illum ma nistgħux ma naħsbux fil-ġenituri tagħna li tawna l-ħajja. U għalhekk nitolbu wkoll aħna u nitolbu għal-vokazzjonijiet, nitolbu
biex iż-żwieġ nisrani jkun imbirek bil-frott, bil-barka tal-uliet, għax aħna riżultat ta' din il-barka. Imma mbagħad il-ġenituri tagħna resquna lejn il-magħmudija. Sirna parti mill-familja ta' Ġesu. U f'dik is-sejħa kbira l-qdusija, il-Mulej ħares lejna u ħenna lina. Bħalma il-venerabbli Beda jgħid fuq is-sejħa li Ġesu għamel lil Mattew. Ħares lejh u ħenna lih. U hekk għamel il-Mulej, ħares lejna. Ma għadx joqgħod jisis il-bravura tagħna, ħares lejna u ħenna lina. U għamel minna għodda ta' ħnina u ta' grazzja għal poplu tiegħu. Aħna konxi ħafna wara 40 sena li l-ħnina li nagħtu lill poplu ta' Alla aħna l-ewwel nies li għandna bżonna. Aħna frott tal-ħnina tiegħu u għaddejja tal-ħnina ta' Alla. Ma fuq kollox aħna wkoll imsejħin biex niddialogaw ma' soċjetà li qiegħda titbiddel, imma li fondamentalment jibqa' fiha għaġ kbir għal Alla. Kull meta is-soċjetà tagħna tinħakem l-għaġġa sbuħija għal paċi, għal verità, għal tjubija, għal ġustizzja. Tirrealizza li forsi mingħajr ma taf imma żgur tesprimi l-għaġ kbir għal Alla. U aħna rridu nkunu hemm biex nagħtu risposta umli għalkemm dgħajfa u kredibbli għalkemm kultant tivvaċilla wkoll. Ġesu lil min jimxi warajh iwedu barka kbira. U aħna noxew b'din il-barka, ngħidulu grazzi ta' din il-barka. Fil-Vanġelu ta' San Mark iżid il-persekuzzjoni, San Mattew dil-ħaġa jiċċensura xi ftit. Imma żgur li mal-barka ta' Ġesu hemm ukoll il-barka li nkunu nixbħuh. Wara kollox 40 sen ilu u jagħtina il-kalċu l-patena fidejna, l-Arċisqof Merċieqa, fakkarna fil-missjoni tagħna li nfasslu ħajjitna fuq il-misteru tas-salib tal-Mulej. U allura niftakru dejjem aħna x'aħna msejħin biex ikonna fidejna. M'għandniex fidejna biss il-misteru kbir tal-Ewkaristija, fidejna għandna l-poplu għażiż ta' Alla. Dak ukoll huwa ħafdat lill-kura tagħna. U għalhekk nitolbu lil Mulej isaffi lil qalbna biex l-imħabba tagħna tkun dejjem imħabba sabiħa u li tirrifletti l-imħabba sabiħa tiegħu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Dan il-moment nixtieq li nitolbu ħafna għal ħutna s-saċerdoti kollha madwar id-dinja. Nitolbu għall-isfijiet biex aħna nkunu dejjem fidili lejn il-missjoni tagħna li nkunu qalb waħda mas-suċċessur ta' San Pietru. Dawn il-ġranet taqsim il-qalb. Naraw uħud minna li jinfirdu minn ma' Pietru, ma nafx għaxiex jgħidu biex jisalvaw il-fidi. Imma jekk inti tintelaq mill-blata li tal-fidi, kif tista' tgħid ħansalva l-fidi? U għalhekk nitolbu ħafna l-Papa l-jum biex il-Mulej jagħtih ħafna paċenzja, ħafna għaqal, ħafna ferħ u qdusija. Nitolbu għal-presbiteri kollha b'mod speċjali dawk li forsi għaddejjin mimxu mument diffiċli biex il-Mulej ikun il-faraġġ tagħna. Nitolbu. Nitolbu għad-djakni fil-Knisja li jfakruna li aħna għaddejja. Li msejħin biex naslu sa' għajn il-qaddisin u l-fqar ta' Alla. Nitolbu. Nitolbu għal-ħutna li naqdu bis-sagrament ta' żwieġ biex il-Mulej jkompli jbierek l-imħabba tagħhom, jagħtihom ħafna ġenerożità, ħafna paċenzja, imma wkoll ħafna ferħ. Nitolbu. Nitolbu għaż-żgħażagħ kollha tagħna
biex jarfu l-vokazzjoni tagħhom u fiha jsibu l-milja tal-ħajja tagħhom. Nitolbu. Nitolbu għal-morda, għal dawk li qegħdin il-ħabsijiet madwar id-dinja, għal dawk li qegħdin fi residenzi tal-anzjani, biex il-mulej jibatilhom anġli jieħdu ħsiebhom, li jagħtihom kelma ta' faraġġ u ta' wens, u jagħtihom ukoll il-grazzja jgħixu id-batija ta' din l-eżistenza b'sens kbir ta' kalma u serenità. Nitolbu. Ejju nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fisli. Slim għalik, Marija. Il-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Sagrifiċċju t-tifħir u glorja tal-sin għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja qazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek fil-festa ta' San Benedittu Abbati. U għatina li bħalu nfittxu lilek biex niksbu d-doni tal-għaqda u sliem fis-servizz tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Għax fil-qaddisin li konsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smewwiet. Jixra infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-għaġeb. Għax biha inti terġa' sejjaħ lil bniedem għal qdusija li fiha sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna f'loli tas-smewt. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna f'loli tas-smewt. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tan-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek.
Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mit-xokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Benedittu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox. Flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna għal ma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħrisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit tjieba li nagħtihak il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apposti tiegħek inħallilkom is-sliem. Għatikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatti jaslimu laqda li jintrid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Ikunu jiswew lilna nisa nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla, li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok nitqarbi bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Lej ma jistoħdix jidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Isem id-dem ta' Kristu marsuni għal ħajja ta' dejjem.
nitolmu. Issa li rċivejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem, fiċ-ċokontana jitolbuk li fuq it-twissijiet ta' San Benedittu Abbati naqduk bil-fedeltà fil-liturġija u nitħeġġu bl-imħabba għal ħutna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.
Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-kappella tal-Palazz tal-Arċisqof ġewwa l-Imdina. Nitolbu lil San Benedittu jżomm idejh fuqna u speċjalment fuq l-Arċisqof u sħabu s-saċerdoti ħalli jkomplu jwettqu l-missjoni tagħhom skont ir-rieda tal-Missier. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-jum it-tajjeb.